Il-Prim-Ministru Roberta Bela ma jistax jibqa ċass quddiem l-inkwiet serju li l-Awditur Ġenerali qajjem dwar it-trasferiment ta' art pubblika ġewwa Pembroke lill-grupp DB. Fis-qarrija Repubblika qalet illi għandha ssir inkjesta pubblika li tiddetermina minħa dawn id-deċiżjonijiet marbuta ma' loti tas-sit ta' l-ITS u għalfejn. Jeħtieġ illi l-Pulizija tinvestiga suspetti ta' korruzzjoni u jeħtieġ illi l-art tintrat lura lill-pubbliku Malti għaliex dan ir-rapport kixef manuvri skandalużi. Repubblika qalu li għalihom huwa skandalus illi l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tat-Turiżmu taw rendi konti li ma jaqblux lill-Awditur Ġenerali, skandalus ukoll kif l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tat-Turiżmu issa qegħdin iwaħħlu f'xulxin, tant li lanqas l-Awditur Ġenerali ma rnexxielu jsib min xa deċiżjoni politika sabiex jgħaddi din l-art li tiswa miljuni kbar. L-Awditur Ġenerali fil-fatt kellu jirrapporta illi ma natax dokumenti dwar in-negozjati illi għaddu. Repubblika qalu illi issa l-Prim Ministru Roberta Bela għandu ir-responsabilità fuq spalleh jew se jissieħeb fil-ħmiġ ta' Joseph Muscat u Konrad Mizzi jew ser jagħmel dmiru u jnadda f'dan il-każ Mahmud, qalet l-istqarrija. Il-Parlament u l-Gvern ma jistgħux jibqgħu siegħda quddiem dan l-iskandlu. Il-Pulizija ma tistax tibqa' ċassa. L-art tal-pubbliku ma tistax tibqa' f'idejn minħatafal barra mill-liġi, sostniet l-istqarrija tal-Aqda Repubblika.